Dibattitu parlamentari dwar riżoluzzjoni fuq Malta imbuttata mill-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista reġa' kixef l-attitudni ta' David Casa u Roberta Metsola. Attitudni li għal snin twal rathom ipoġġu lil Malta fiċ-ċentru tal-kritika Ewropea, iżda fl-istess ħin jippruvaw jagħtu n-nuqqasijiet ta' pajjiżi oħrajn. Din id-darba kienu l-MPs minn pajjiżi oħrajn li saħansitra nnotaw dan. L-MP Sophie in 't Veld mill-Grupp Renew li mhux darba u t-tnej kienet kritika ta' Malta innotat l-attitudni ta' double standards. It's true that we're talking here about Malta today because the EPP did not want to have a debate on Greece. Dear colleague Rangel, there is a systemic problem with the rule of law in Greece. L-IPP u l-grupp ta' Metsola u Casa u 't Veld fakret kif pajjiżi oħrajn inqatlu ġurnalisti li saħansitra l-mewt tagħhom ma kienx investigat. Hawn il-membru tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer ukoll tkellem dwar dan u fid-dibattitu qam u affaċċja lill-MPs tal-Partit Popolari Ewropew dwar din ir-realtà. Fl-aħħar snin inqatlu ġurnalisti fil-Greċja, fl-Olanda, fis-Slovakkja u dawn biss fl-Unjoni Ewropea. U allura kien hemm il-mistoqsija minn ħafna membri tal-Parlament Ewropew minn gruppi politiċi differenti għalfejn niddiskutu il-Malta biss. Ovvjament, Malta hija importanti, iridu naraw li sir ġustizzja, iridu naraw li jkun hemm riformi fil-ġustizzja, li jkun hemm riformi fil-medja fil-protezzjoni tal-ġurnalisti, imma bżonn li naraw li dan isir fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi u l-Membru Parlamentari Ewropew Alex Saliba sostna li l-unika aġenda li kellhom Casa u Metsola f'dan id-dibattitu kienet li jitfgħu delli kraħ fuq Malta f'livell internazzjonali. Dan fil-waqt li jibqgħu jinjoraw ir-riformi li saru li fid-dibattitu saħansitra kienu anke nnotati mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Vera Jourova. Dan it-tip ta' aġir mhuwiex aċċettabbli illi fl-aħħar mill-aħħar il-messaġġ tiegħi kienu wkoll li qed jesponi lil grupp tal-Popolari fil-Parlament Ewropew għall-ipokrezija tagħhom. Illi mexxew riżoluzzjoni waħda fuq waħda kontra Malta, imma mbagħad f'każ ieħor f'gvern konservattiv fil-Greċja m'għamlu xejn, baqgħu siekta anzi jopponew milli titla' riżoluzzjoni waħda. Mela tajjeb, għal Griegi l-IPP laqqas riedu illi niddiskutu riżoluzzjoni waħda meta kellek attakka għal dak fuq il-ġurnalisti, imma fuq Malta għamlu 12 il-riżoluzzjoni f'leġislatura waħda biss. Pajjiżi oħrajn ma jsibux MPs tagħhom stess jaħdmu kontra pajjiżhom. Għax kieku hemm lok ta' dibattiti dwar bosta gvernijiet, il-Franċiża mill-Partit tal-Ħodor Gwendolyn Delbos Corfield innotat kif qatt ma tellaw diskussjonijiet dwar il-Greċja jew il-Bulgarija. It seems that we never have the time or the opportunity to have a public scrutiny in depth on the situation of rule of law in other countries, like Greece or Bulgaria, for example. High level of corruption, very big threats for journalist situation, so why is that? Fil-fatt meta Metsola ħarġet tonqa għall-Gvern Bulgaru kontra l-attivisti ċivili tlaqmet minnhom stess bħala Mrs. Mafia u dan kollu fil-waqt li fuq Malta isiru allegazzjonijiet folozz. Il-membru tal-Parlament Ewropew Josiane Cutajar qalet li qed jitresqu riżoluzzjonijiet li jew ma jirrikonoxux dak li diġà sar jew huma mibnijin fuq nofs fatti. Huwa essenzjali li nirrikonoxxu dak li diġà sar f'pajjiżna. Għaliex reġa' kellna ċiklu ieħor ta' spekulazzjonijiet u nofs fatti fir-riżoluzzjoni li se nkunu qed nivvotaw fuqha u dan mhux aċċettabbli. Importanti li nirrikonoxxu li baqalna iktar ħidma x'inwettqu f'dal qasam anke fejn tidħol protezzjoni tal-ġurnalisti iżda rridu nirrikonoxxu dak li ġa sar. Min-naħa tiegħu il-membru tal-Parlament Ewropew Alfred Sant kiteb li l-Parlament Ewropew m'għandux ikun hemm għal dibattiti partiġani dwar Malta li ma jwasslu għal imkien aktar u aktar f'perjodu fejn din l-istituzzjoni missa qed tiffoka fuq l-atroċitajiet li għaddejjin fil-Lvant Nofsani.